Tel Aviv, Manchester, Gatwick, Heathrow, Ibiza, Zurich. Dawn huma ftit mit-titjiriet tal-Air Malta li ttardjaw matul il-ġurnata ta' tlieta. Dewmien li effettwa kemm titjiriet li kienu ġejjin lejn Malta kif ukoll titjiriet sejrin lejn pajjiżi oħra. Dan it-taħwit u l-inkonvenjent għal passiġġieri qed ikompli ma' dak ta' tnejn li ra titjira li kellha tidħol Malta minn Sqallija tasal pajjiżna 15-il siegħa tard. Passiġġieri ma jingħatawx informazzjoni dwar dak li kien qed jiġri. Huwa ċar li l-iskeda ta' titjiriet tal-linja nazzjonali saret mingħajr pjanar u qed tikkawża stress fuq il-flotta u l-membri tal-ekwipaġġ. Idanza issa jidher li l-kap tal-komunikazzjoni tal-linja tal-Air nazzjonali Karl Stagno Navarra baqa' ma ħareġ l-ebda stqarrija biex jagħti spjega għal dan it-taħwit kollu, minkejja li ninsabu ċerti li qed jitħallas sewwa biex suppost jagħmel stqarrijiet ta' dan it-tip. Minflok għadu jitbaqbaq wiċċu mal-kamera tas-Super One.